Taħt xemx tiżreġ fil-Belt Valletta is-sok tar-Renju tal-Bluqa u eluf kbar ta' familji u turisti ħonqu t-toroq tal-kapitali biex jiċċelebraw il-Karnival. Għal sen oħra mijiet kbar ta' dilettanti minn xieren ta' kumpaniji tal-Karnival tellaw diversi żifniet ma' mużika ferihija fl-isfond tal-karrijiet trionfali tagħhom fi Pjazza San George. Mument li sera ix-xena l-ħadd fil-għaxija kien dak meta żeffin Brendan Farrugia propona li tfajla tiegħu Janika Mikallef. Ma li l-karu tagħhom bit-tema Ali Karnivalata xiref fil-pjazza ta' qudiem il-qorti, Farrugia dlonk niżel arkub teħ u propona lill-imħabba ta' ħajtu fl-isfond ta' ċabċib u ferħ ta' dilettanti sħabhom li kienu ilhom sija twal jistennew l-iva ta' Janika Mikallef. F'kummenti li taw lil One News viżibilment emozjonati, Brendan u Janika stqarrew l-imħabba tagħhom għal xulxin kif ukoll għall-Karnival. Konta tistenni tal-lum? Laqa xejn. Kif qed tħossu? Vera kuntenta li proponi li fil-Karnival. U naf li speċi l-Karnival huwa f'qalbu u f'qalbi wkoll. X'if issar il-Karnival sar kif Dejjem għattila li jekk ħaniproponila xi ħaġa kbira u xi ħaġa fin-nies. Ornexxiet. Waslet il-ġurnata għall-erwieq. Intant matul il-jum tal-ħadd, il-kumpaniji tas-swin u l-karrijiet daru mad-dawra tal-belt u taw il-wirja eċċellenti tagħhom fl-isfilata fi Pjazza San George. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.